Il-Ministru Mirjam Dalli la wieġbet iva u lanqas le meta l-4 filgħodu Net News staqsija jekk kienx se tivvota favur jew kontra l-emenda tal-Kodiċi Kriminali kieku kienet preżenti fil-Parlament it-tnejn li għadda bil-Ministru tgħid biss li hi konsistenti dan fil-waqt li rrepetit ir-retorika li din mhix liġi tal-abort meta l-esperti kollha qed jgħidu li l-Gvern irid idaħħal l-abort mill-bib ta' wara permezz ta' din l-emenda. Kont nivvota b'konsistenza ma' dak li dejjem għadt. Għaliex f'dan il-pajjiż permezz ta' din l-emenda fil-waqt li qed nassiguraw li l-abort jibqa' legali qegħdin naraw li ma nħallux mara tasal f'xifer il-mewt qabel ma tabib ikun jista' intervjeni. It-tnejn li għadda l-Ministru ma setax tattendi għas-seduta parlamentari minħabba li kienet Brussell fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri. Apparti anke Ian Borg ma kienx preżenti. Għalhekk irġajna staqsejna lill-Ministru Dalli biex tkun diretta u tgħidilna x'kienet lesta li tivvota dwar l-abort. Ġifieri kont tivvota favur l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Assolutament qarra min jgħidlek u r-risposta tajtilek fl-ewwel risposta. Diversi professjonisti ma jgħidu hekk, ġifieri sadolu stess rajt fil-ġurnal tat-Times li patoloġista li ilu 33 sena qed jgħid li din hija l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Għalfejn se tibqgħu għaddejjin biha. L-abort huwa legali, kien illegali, b'din l-emenda jibqa' illegali. Għal kuntrarju ta' dak li qaltilna l-Ministru Mirjam Dalli fl-aħħar ġimgħat ikkummentaw mijiet esperti mediċi, legali, akademiċi varji, spiżjara u anke infermieri illi qalu li din l-emenda se ddaħħal l-abort f'pajjiżna. Anka esponenti kbar tal-Partit Laburista bħal l-eks Ministru President Emeritu Mary Louise Colejro Preca flimkien ukoll mal-eks deputat mexxej Laburista Joe Brincat qed jgħidulu li din l-emenda hija waħda vaga u li se tkun qed iddaħħal l-abort mill-bib ta' wara. Kif ikkonfermaw dawk stess li kienu qegħdin jikkampjaw favur l-abort. Dan huwa abort, ġifieri huwa abort, għaliex huwa terminazzjoni ta' tqala f'ċirkustanzi restritti u limitati ħafna fej propju is-saħħa tal-mara tkun f'periklu gravi jew il-ħajja tagħha tkun fil-periklu. It-tnejn li għadda 42 deputat tal-Labor ivvutaw favur il-liġi għat-terminazzjoni ta' tqala kif proposta mill-Prim Ministru Robert Abela. Proposta li kif inhi miktuba hija waħda vaga u li ma tippreżenta ebda limitu għall-abort.